Hu pazienza. Inselmilkom illum il-ġimgħa. Ċfanzju. Reġa' beda l-weekend u jiena erġajt qiegħataw. Illum għandi sorpriża likom. Das-sos rajtuh. Barri bil-qrun, is-sos tal-barrin. U għanna sos ieħor li ssibuh ma' ġewx tal-laħam. X'għandu speċjali dan is-sos? X'għandu speċjali? Li hu tajjeb. Huwa tajjeb dan is-sos. Kemm itajjer u kemm itajjer. Fido! Imlejt kollox. Kemm itajjer dan is-sos. Ma nafx minn fejn naqbad nibda, illum għandna mill-grill, naqa' tiġiġ, naqa' ħaruf, naqa' cube u naqra tħawwir. Ħa nippruvaw il-cube roll naqra. Kollox tajjar, George, kollox tajjar. Proset George. Proset George. U proset George, għaddu proset George tal-laħam. Nduqu l-ħaruf, għara naqra. Fido! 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 Si kollok għab tittiklu. Kemmu tajjeb u kemmu tajjeb George, għedlu proset il-George tal-laħam. Fido! Ditti ġiġa kien jisimha Tessie. Ditti ġiġa kien jisimha Tessie. Tikola u tgħidlek l-istorja tagħha. Proset George u proset George. Il-ħaqtlu t-salzett illum il-George. Ġiet edem ta' din indannata. Marret newwa ħan tal-ħanut. Biex inħalliha kwieta. L-ewwel ma tħallihomx kwieti n-nies, din indannata. Insietu żmiena taqbad man-nies issa bassela l-poni issa tilaqgħa Idris. Qed tibki imma x'm'għadix taraħt Idris fejn nussosiġ Idris. Jam dannata, iktar ngħid biha għandha dwejjaq fuqha. Għadha nkallata jan dannata żibel. Mort newwaħan tal-growsa biex ma naqbadx miegħek iktar naqbad miegħek. Jan dannata żibel. Qed jerġgħu twila l-gazzetta, ħennew għaliha, qed jerġgħu twila. Qed tinqafel ġewwa issa, qed titlob il-konsolazzjoni tan-nies u biex jitħassruha dejjem timbrolja. Dik mistrajhom dejjem timbrolja u wara nkun naf qed ngħid il-kappillan. Li tiegħek permess tqarbel in-nies għax ħanajdlek fejn mmur il-Kurja mmurlu, il-Vatikan immurlu ta' Ruma. Iħalli persuna bħal di diabolika, assassina. Kienet qatlitu l-pinki ta' Carmena, biex tkunu tafu, il-pinki ta' Carmena, il-pudil, kienet qatlitula. Iju dak il-Qattuslanda, qed jammar il-ħamim il-Qattuslanda, x'mhuwiex jħallu ħiltates. Issa jitwildu koċtates bil-ġwienaħ, diaboliċi. U tkunu tafu ġifier, tasbu li qed nimmaġina, qed jidħol fil-ventilaturi, raħ ġewi ta' faċċati qed tferferin. Polzu,
raħ ġewwa faċċata qed jaħtaf il-ħamiem u qed jammarhom. Ħammiem il-pastarjet immiqtati tħejġu biex tkunu tafu. Qiegħed tagħmlu biex jippastardjelizza l-annimali. Jagħmel mal-ħamiem qed jammaħ mhux bħal sidu. Beżaq għal sidu tmur ma' kull ħaġa li tiċċaqlaq. U wkoll jandanna ta' żibel. Provat it-teħfastidju ġewwa tal-faċċata. Abdetom iwidneħ, provat tagħmillu hekk, iwidneħ, mis-statistiki. Sarqitlu l-karti kollha u għasandu fuq ix-xikteb ġewi ma reġgħix tihom il-karti. Mela. Wadbitlu l-borma meski. Wadbitlu l-borma. Qed taqbad il-ħamiem u twaddabhom lu ġo l-aġenzija. U l-qattus qed jgħajjar in-nies bl-Ingliż b'dik il-kelma tal-effe, il-qattus. Tgħidlhom fu dik jagħmilhom il-mossi. Kellu kjunis biex jibbukjaw magħna telqu kollha biex tkunu tafu. Għandha dwejjaq fuqha. Mhix qed toħroġ ta' issa mhix qed toħroġ. Qed tistri, mhux bil-fors tistri. Aħjar tmur tagħti il-bolol il-ġewwi li sarqitlok il-50 lira bolol, mhux inbilli tilaba tal-qaddisa li ktab kemm imbruljuna. Minn hawn ngħidilha mbruljuna, forsi toħroġ tgħid xi ħaġa. Hija mbruljuna ħallila. Tisraq ix-xemat mill-Madonna ta' wissu biex tkun tisraq ix-xemat. Ikun hawn daw li jħawlu s-siġar, tmur titlobu mill-qsari u tmur bihom il-dat tal-grozer ta' fuq tal-ħamru biex timbrolja, jambruljuna. Issa tibki, l-ewwel timbrolja, jambruljuna. Kienet mur taħsel hawnhekk għand istorjiet tal-ħamru biex tkunu tafu. Kienet mur taħsel għand istorjiet tal-ħamru. Tmur gelbxilhom fil-loker. Lill-anzjani tisraqilhom il-ħelu kollu. Tiġi basket ħelu, toqgħod tieklu. Għax m'għandix televizjon laqas, għax dana. Għax beħħula l-qattus biex imur jixi l-affarijiet tal-pastazi. Toqgħod tikolhom. Toqgħod taqbad man-nies biex tkunu tafu, għoddu attenti minna. Ħalli l-ejwan, ħalli l-mbruljuna biex tkunu tafu, ħalli kun tafu fl-Ingliżi. What's the hold up pare is the meow. Għandha dwejħu bil-qattus kollox, il-qattus maqutem. Isu qattus il-pastarjat minn pudil. Qiegħda bil-qattus imdannata. Tela Idris ma diġi teħ 5 euro kuljum biex iħammilha l-ġardina, ħalli tkunu tafu. Kien it-teħ 5 euro mhux taf xejn ma jservux. Qed tħallashom is-sat tal-karnaġġjon biex ibaqnula. Ja maħmuġa ta' trid tant ta' 80 wara trid ma rtixxi bikini second hand ta' mill-bażar. Riċipetto roza ħarġet biħa bekk nafta, ħarġet biħa ta' għandha dwejja fuq anke l-qattus. Il-qattus għaxitlu għaw u għaxitlu zaqqu biex ta' parsi tas-sajf. Għandha kokroċijiet, darba ġib il-gazzetti għal-gofi. Kellhom kokroċijiet dinosauri bdew ħirġin, kull kokroċ daqshekk mill-biċċejt. Tamel torta minnhom il-kokroċijiet li kien fihom il-gazzetti, jankallata, l-ħor keċċija minn taslija ma ġabaw magħna. Wassiket! Għanda dwejq bil-qattus kollox. ħajti għaflet, għaletta, ħajti għaflet. Ejja, terranġaħulu l-flet. Asħat ma jekrijom kieku. Għanda dwejq bil-qattus kollox. Nixtieq nirrakkomanda. Għaxin sejtu t-salset ta' George. Kemmu tajb it-salset ta' George? Dana tajbu li George apposta di arma speċjali. Bon, maċ. Nesed kif jagħmlu George it-salset. Meta jiġi l-qattu, daċ attakkaħ li George ta'. U ba George ħareġ bit-salset, remblu waħdek. U tajlu bit-salset ġewi. Għaw, George tal-laħam. Da, jista' jintuża bħala arma speċjali biex kunu tafu. Ta' falset ġilidlu, ħatfitulu t-salset minn deh. Tifatu f'ħobba. Ara kux ħajħdu George tal-laħam minn għandu. Ek ċam jgħu l-salset. What's the salset? Boy! Dana il-salset ħadd ma jagħmel bħalu. Da s-salset smokja biex kumu tafu. Da tal-Malti. Ejta, fidu, ejta. Għan edu postu. Għan istanti ħilla mallem għal-wara biex jiklu bil-lej. Għabel jorru, għax.
Pete Old. Għanda dwejja fuqa. Qed titlob il-ħnien issa man tal-grocer, qatli tal-grocer, qatli biex ma naqbadx magħha koni. X'ma naqbadx magħha ma naqbadx magħha. L-ewwel ma ħallitni xkwieta. U l-ieħor. U dil-biċċa żibel. Dil-biċċa żibel l-oħra. Għataw l-relief. Għaxa d-najdilkom ta' x'kien ikun għawis fil-marsa ta' għadda ma raqditx għawdi ta' biex tkunu tafu. Għawnek l kemm kienu jisuru mutetti. Għawnek imma izdi momento għax kienu anka Ingliżi u barranin nimdaħlin fijagi. Meta setaw daw kemm l-ħsara niese, anka dak il-purċinell li kien stazzjonat għawisfel, serħu moħkom ta' minnħat ta' mallu l-powerista dak il-kummedjant li kien stazzjonat għawisfel u jabal minn etnajt, dak il-buffu, dak il-bicċa dawfu li kien bicċa wahda ma dizzibel u ma liħol li kella daw il-qatta zibel, issa tibki sta tnewaħ, marrilom il-power daw il-maħmuġin inkallati. Xħasbet għan għafna jara, tmur fejdrit, tmur iġibu l-idris, was di idris. Tmur tajt tal-grocer, dan il-ma speċjali, da il-ma tal-gas, ħabbalu ġiħtaza. Tmur tajt tal-grocer xon għabaċ maħħa, għet newa, għet konferenzi, għet prayer meetings, ta' xie prayer meetings, di demon, prayer ta' demonji ta' mela prayer meetings, mela l-barġistam prayer meetings, kienet mur, l-istar id-dellek in-nis bizzejt, kulħadd jizloq, iktar jinkisru n-nis mill-li jissewew, ta' pars iż-żejt ta' dak ta' burzebbuġa, tix-xeħman tal-grocer u d-dellek in-nis. Issa tużaħ iż-żejt issa, vażellina tużaħ, għax ma jidris qed tużaħ iż-żejt, d-delleka jidris. Talaqa jidris ta' tista' jittieħ il-€5 jid kull filgħodu. Traqqat anka ta' barri, imniħer barri ħallu ngħid fej, imniħer jamma kallata. Għandha dwejja fuqha. Forsi jaħrab bil-qattus għandha qattus. Iktar jikrih qiegħed il-qattus. Qed jaħtaf il-ħamim, qed jaħtaf il-ħamim. Qed imur mal-ħamim. Issa tagħtes bil-ġwina ħa jħorġu. Qabdet ma' ġew tal-faċċata, qabda miegħu. Il-qattus qed jilbes ta' turist, qed imur jibbokja l-vjaġġi, ma li daru ġew joħodlu xi ħaġa. Ħadlu bajru kien tajru l-President ta' Spanja. Mbagħad induna ġewx għamla fuq il-Malta Park ta' ġil Maġġurġino jinvestiga l-każ. U mbagħad kien marru għalih ħatfu l-ġowi, ħataf il-Maġġurġino, bit waħda l-Maġġurġino, bit waħda ħataf il-ġowi u ħabbathom ras ma' ras. Mis-sadistħi. L-aħwa it-telefonati qed nimmarkal l-apparata u malli niftaħ it-telefonati. Kudu paċenzja. Nixtieq nselli għall-Antoinetta l-Qajjenza li għandha grocer ta' kemm laqgħu illum. Nixtieq nselli għall-ħabib tiegħi Mark u għal-ommu Marija ta' kemm huma nies tal-ġenn u kitib li jitra din litra uffiċjali għalli li jieħu pjaċir jarani u jekk noħroġ għall-elezzjoni il-vot tagħhom Marija. Naħseb ħabba daw in-nies ħajkolli noħroġ għall-elezzjoni kbira l-aħwa għal daw in-nies u għal-nies li jridu il-pajjiż jimxu din mhux ħanoħroġ kontra il-Prim Ministru Tony Abbott aktarx. Għandna rridu naħdmu flimkien anka mal-partit ieħor, jiena rrid li naqqat il-partiti, però nikmanda jien. L-rrit nikmanda jien. U naqqadhom ma ntihomx iċ-ċans jgħidu fuq xulxin, inneħħi dil ħaġa li wieħed joqgħod jgħid fuq l-ieħor, naqqadhom flimkien, ikunu biċċa waħda jiena nkun biċċa waħda magħhom, naħdmu flimkien, l-rridu ġi tal-pajjiż, m'għandniex għalfejn indaħqu l-barranin.
l-Sur Delija u l-Sur Abela u jiena immexxu il-pajjiż il-qoddim. L-aħwa jiena għandi min-nazzjonalisti u laqqas mill-laburisti. Jiena rrid li Malta tkun maquda, li Malta timxi l-qoddim. Imma irrid ngħidilhom li hawn jien nikmanda u ntella żejt u ngħixu bħal Dubai. Għadni kif mort Abu Dhabi, tkellimt mal-barranin għal minn forsi jaħsibni biċċajt, issa jkolli la oħra u tarawhom ġej xebani, ġej rabani u ġej koċċajikki u ħanitħattu fuq il-biċċa xogħol ta' żejt. Ixtieq nselli għal Sweet Kim li qiegħda qudiem il-Knisja ta' Trinità ikollha ħafna affarijiet, issa tibda ddum sa 11. Ma kull 5 ġelati qed tagħti ġelat b'xejn biex kont għandhom 5 tip ta' ġelat. Anka toilet paper għandu offerta fuq toilet paper sewwa, morru żurwa il-Sweet Kim li qiegħda qudiem il-Knisja ta' Trinità u nselli għall-istaff kollu. U nixtieq nagħmel ir-reklam il-Abdul is-Sirjan. Il-numru ta' Abdul is-Sirjan huwa 77279353. Rajtuni nara x-xogħol tiegħu niggarantixxi għalih. Jagħmel kollox tajjeb, kollox sew, kollox mill-qalb importanti, l-aħwa prezz tajjeb u xogħol tajjeb. Inutli tħallas bil-karawett għax ovvjament issib min jaħdimlek bix-xejn jekk tħallas bil-karawett ikollok ix-xogħol tax-xadini. Allora titħallas tajjeb għax-xogħol tajjeb. Jekk trid xogħol tajjeb, xogħol li jservi fit-tul. Issa billi tagħmlu għal darba. Wara 5 xhur jaqalek kollox, le. Tabdu l-Sirjan iżom sod tista' taħseb. Kemm idum? Għad għandu xogħol kien għamlu fi żmien id-dinosawri. Dakinhar mort nara jiena u kien hemm il-forma ta' T-Rex wara l-kisi ta' Abdullah daħal T-Rex u ksieħ inserta b'koll jiġifieri idum ħafna biss apparti ċajt le. Xogħol tajjeb waqt iċ-ċajt waqt is-serjetà. Press tajjeb u xogħol tajjeb. Abdul jagħmel xogħol bil-ġibs, kisib bil-GR 1000, kisib ir-ramlu siment fuq il-fil, silikato u grafjato, ngħidilkom li għandna kompetizzjoni oħra ġejja, il-kompetizzjoni nsuwix. Fuq l-antik, madum, zebba ta' barra u ta' ġewwa, membrane, gypsum board, press tajjeb u xogħol tajjeb, ngħidilkom in-numru tiegħu 77279353 l-aħwa. Iċċemplulu min irid ix-xogħol dal-li semmejt. Toqgħodu jiċċemplulu biex itkellmu lili. Dan huwa bniedem li kollox jagħmel, jekk jogħġobkom inżommu s-serjetà. Well minn polsi. Il-numru hemm. Figa. Nfakkarkom il-irġiel ħanajt illum jum il-mara, illum il-ġimgħa, bżommu ferħana l-mara, jiena tiegħi dejjem titħaq għaw moli, m'għadniex niġġieldu. Illum il-ġimgħa taqgħodux bil-fenkizmu, ħuduha fit-tul, il-ġita ħalli il-kbar jifhuni, mhux ta' naqra u tmorru dordu. L-aħwa jum il-mara irrispettaw il-mara, dejjem irrispettaw il-mara u ikkuntentawha. Tridu tagħmlu naqra minn kollox. Ma nix ħanqa volgari, pero importanti għax niġba nisma' tgergir, niġba nisma' ġlied. Naqra moli. Iju, all right. Kuna paċenzja, sa xaw il-nies. Oqgħod. Għal-karawet. Oqgħod naqra iva.
Oqgħod, għax. Ikun hawn it-tfal. Daw xuxati. Issa għandna l kollu biex naraw il-television, għandna l kollu. Abbiżili, what's this stupid? Please. What's this stupid, please? Aħna ma niġġildux l-affarijiet insolvuhom bil-mod. Ejja niġu. Marelli, kemm sar ħin? Derdu naqtaw li ma nitkellimx fuq it-tema. Għodu npallaw fil-vojt. Facebook di. Li ringrazzja. X'qed fido? Il-dak li ġab li dawn iċriefa volja waħda. Għajdawna huma ċrief. Speċjali. Insomma, di. Ċetta, video! Eza. Nkisra ġaba u kolda, ma kellu xfej daħħala di. Kollu kienet titlaq. X'ngħidu dwar it-tema? It-tema tal-lum hija it-tema tal-lum hija rigward li hemm is-sindku il-Kunsill tar-Raħa Ġdid u n-nies tar-Raħa Ġdid qegħdin igergru fuq l-inċeneratur tal-Marsa u ta' bil-ħaqar minn ma jafx x'inhuwa inċeneratur. Inċeneratur huwa fejn jaħarqu l-annimali mejtin postom barrin u ġiela viċin tal-biċċerija. U ta' bil-ħaq xi kultant jarmi intina qawwija, veru jarmi intina qawwija. U ta' bir-raġun ir-residenti tar-Raħa Ġdid jilmentaw għax meta jkun ir-riħ li n-naħa tar-Raħa Ġdid l-intina hija insopportabbli. Għandhom raġun. Issa immaġinaw in-nies tal-Marsa kemm iktar ixommuha ir-riħa tal-inċeneratur. U di mhux kwestjoni l-aħwa tal-Labor u ta' nazzjonalisti tas-sindku tal-Marsa u mhux sindku tal-Marsa l-inċeneratur ilu hemm minn żmien żemżem. Imma x'inhi r-raġuni din ngħid mhux kwestjoni ta' laburisti u nazzjonalisti u ħammaqdar il-gvern u ħanfaħħar il-gvern, eccetera, eccetera. Dejjem hawn Malta niqdew u nixtru l-imbarazzi. Anka fejn tidħol power station, anka fejn jitlu tal-linja, anka fejn jitlu affarijiet, anka fejn jitlu apparat, anka fejn jitħol stazzjon tat-television. Dejjem mill-laqtu anka fejn jitlu inġenji. Dejjem laqtu bl-imbarazz li jarmi ħaddieħor. X'jiġifieri? Qegħdin fis-seklu 2020. Nistgħu nagħmlu inċeneratur. Appart li ma nagħmluhx lejn il-Marsa jew Raħa Ġdid. Insibu post fejn ma jdejjaq il-ħart. Però llum hawn mezzi, hawn makkinarji li jaqqas biss jinstemaw jaħdmu, laqqas biss jarmu rieħa. Illum għaw kollox, illum tista' tirriċikla kollox. Bil-way serf kollox, ta' għax imsika n-nistaw itilajn. Dik l-intina li ħalli, enormi. Dik ir-riħa ta' koko, insopportabli ta' d-diminem.
li ma nafx x'in l-użu tiegħu tal-waster, jekk mhux innittem b'rispett kollu witilajn. Għax waster huwa post fej tirriċikla l-affarijiet, mhux fej titfalaw kil munzelli ta' żibel. Dawk il-muqżiżati kollha lem, ma nafx intom tirriċiklaw b'rispett kollu lej kulħadd, dan mhux kwestjoni tal-Labor Nazzjonali, mhux li nwaħħal f'xi gvern jew ieħor. Però x'inhi l-raġuni biex taħna wejtserf irridu narmawh bl-imbarazzi li rema ħadd ieħor. Meta llum fis-seklu 2020 nistgħu iż-żibel nagħmluh boċċi tal-ħamrija. Anke l-koko nistgħu nirriċiklaw id-drana x'hekk ma tafux. Però hawn Malta ma taħdimx dik is-sistema. Hawn Malta kulħadd irid jaħdem bis-second hand, bli jarmu l-pajjiżi l-oħra, kulħadd irid jaħdem bil-qamel, kulħadd irid jifraħ bil-karozzi tal-Ġapan, bil-karozzi tal-Ingilterra, hekk irridu naħdmu hawnhekk. U x'inhu r-riżultat? Ara fis minn Mintoff. Id-dockyard. Veru ma kellux il-finanzi, però kellna dockyard li ġib lejra tal-Ingliżi, lejra tal-barranin, kulħadd isewwiha Malta konna l-aqwa pajjiż jekk mhux fid-dinja fl-Ewropa. Hemm konna lejra tad-dinja u mel issa kulħadd jitnejjek bina b'rispett kollu kulħadd. Walli xebat topera l-arriva l-Ingilterra flok ramewhom dawk il-karozzi tal-linja li issa qed jissemmew tal-linja, ara ma taħsbux li ma nafx libtu minn arriva tal-linja, però għadna bl-istess imbarazz ta' karozzi. Anzi ma domx jieħdu jiġu fireplace bħal qabel il-karozzi. Ħanna naraw dassar kemm ħajkonna microwave-ijiet. Imbarazz b'imbarazz. Nixtri ġdid, jew nkella nibqa' bli kelli. Hemm aħna llum tal-linja li kellna qabel, fejn marru? Kollha l-Ingilterra, kulħadd jitkessaħ bihom, kollha l-Amerika, kulħadd jitkessaħ bihom, u aħna neħħejnihom. U fottejna kemm il-ġob kien hawn ta' Malti isuq tal-linja. Dik hija r-realtà, inneħħu sewwa u nġibu z-żibel hawn Malta u kulħadd jitħaq bina. Imma possibbli dal-pajjiż ħanibqgħu hekk inlaqtu wara ħadd ieħor aħna, nifirħu bil-koko ta' ħadd ieħor. Jien niftakar fi żmien Mintoff, għax ħa ngħidilkom waħda. Da bħal familja, jekk ma jkunx hemm il-ġenituri bil-aqal għalkemm illum jekk trabbi it-tfal bil-aqal xorta jistgħu jiżgarrawlek, ma jistgħu qatt it-tfal jitilgħu bil-aqal, jitilgħu tal-affarijiet tagħhom. Jistgħu nerġa' ngħid jiżgarrawlek. Jistgħu anzi xi kultant iktar ma trabbihom sektor jiżgarraw, però ma jkollhomx l-iskuża li mhux qed jieħdu eżempju tajjeb. Fi żmien Mintoff, ħalek kien għamel Mintoff bħal forsi ma jafx l-istorja. Kien idaħħal Mintoff karozzi ta' kalibru adattati għal Malta. Niftakar l-Iskoda, min jiftakarhom kulħadd l-Iskoda tal-Magna wara. It-Tavria, min jiftakarhom, u ma bdew ġejna għal-Kija u tal-mlak mażmir, però l-Iskoda u għas-Sinjur kien hawn il-Mercedes dak iż-żmien 123, 120, li il-Magna ma taqbis it-20. Però konna sewwa għax Mercedes, min jiflaħi xi Mercedes xi ġdida, mhux jifraħ bil-koko ta' ħadd ieħor, laqwa li għandu Mercedes jew BMW, iġibha mill-Ingilterra jew mill-Ġapan, kif ngħidilkom jiġbaw kakku fiha l-barrani u niġi nifirħu biha hawnhekk ta' parsi għandha karozza ġdida, ġieli jiġu maqsumin hawn Malta u juweldjawhom. U aħna nifirħu li għandna karozza ġdida, karozza maqsuma tiġi biex tej, biex tkunu tafu, nofs u nofs. Jaqdu ilkom, issa jigsaw puzzle, u mbagħad niskantaw għall-aħħar qatt meta jiġi xi accident, kif jiġu fatali. Karozza weldjata, tiġi nofs u nofs, sarawhom jiġu minn barra. U aħna nifirħu, għax imbagħad jisprenjaw ilna, laqa zeba, laqa polish, aktar xi tkun minn dik tal-pinsell. U aħna minnajna għandna xi spray tal-miljuni, għax kollu glitters. U nifirħu. Imma fi żmien Mintoff, l-Iskoda 1000 lira Malti, konti xi ġdida. U kienet tajba, u kienet is-servik, u mhux dik il-ħela tal-petrol, u daw il-fanfarna daw iċċuċati dal-injuranza, laqgħu li għandek l-arma biex inkakku bħal ta' barra, dal-imbeċillizmu, basta magna xi 30 horsepower u mbagħad 5 euro petrol, qasni fil-kuntu għal-petrol, jew kellha karozzi kollha bla liċenzja, għax inqasni fil-ħu inħallsulhom bil-liċenzja.
Daw il-mutetti kollha biex ta' parsi bħal ta' barra bħal dak ir-reperem tal-berit tal-ura jew liħor tal-baktur marasu. U rridu fil-weekend, inxommu l-bankijiet biex ta' parsi aħna faqa. Umbat fost il-ġimgħa ingermu du frejna, tkunux ignoranti. Rabbu laqal bħal ma kien żmmintof, mhux tifirħu bil-koko ta' ħaddieħor. Mhux għaż-żgħażagħ iż-żgħażagħ għandhom rrid jitbelħu, imma kbar illum ta' minnu daqsi kbar minni ta'. U jrid jitbaħnan ta' u jrid tal-kul, u jrid jikkummedja u jimmutetja. Umbat ikollu xi balla konti jiddaqsek wara l-letterbox, Umbat imur igerga xaqtawlu, mnalli imur ikellem lit-tali biex jarġi jirranġa għax kieku bit-torċ jidħol id-dar. Dej li rrid nallimkom. Li nipprotestaw kontra l-barran, nipprotestaw kontra ħafna mutetti. U waqqas nafu xirridu bil-verità. Irridu nipprotestaw li ma rridu nipprotestaw. Biex aħna il-pajjiż nagħmluh sewwa u mhux fejn ngħixu blintina u blarja velenuża għax sarħu moħħkom li fejn ikun hemm lintina bħal l-inċeneritur bħal wejser, is-saħħa ma tkunx tajba tal-bniedem mhux inbilli jiġi xi espert kollu karti, kollu ċuċati u jgħidilkom m'hemmx periklu mhux veru. Fej ikun hemm lintina hemm il-periklu biex tkunu tafu. Dawk huma tossiċità bħalma toħroġ mill-wejsa minn billi jgħidu huma li ngħid jien. Tossiċità bħalma toħroġ mill-inċeneritur, meta taħraq l-annimali mejta dik li toħroġ. Tossiċità meta titfa' żibel u jakkumula u jrewwaħ hija tossiċità. Jagħmluhom għalmenu fejn m'hemmx nies iġibu l-impjant ġdid mhux għal biebhom laqwa li ħaddimna kemm alla ħaraq nies u rranġajna kemm alla ħaraq nies. Jaħdmu fl-intien anka l-ħaddiema, imsieken, le, jew taħdmu sewwa, jew kalla żarmaw. U mhux inbilli ħanoqogħdu niftaħru kemm ħaddimna nies, jekk inħadmu n-nies inħadmu post sewwa. Għax aqqas biss tafu ma xi ħed tilagħbu hemm ġew, x'jaqbadkom ma jaqbadkom, u mbagħad illallu għal-nek ta' qabadna hekk. Qabadna hekk jew qabadnek, minn fejn ġej. Basta irridu nneħħu l-asbestus u konna għaw xejdu l dawk. Tas-sigurtà fuq ix-xogħlijiet, safeties u ċuċati. Mela fejn jidħol construction konna safeties u NOs u NOG u NOP u litri kollha. U fejn jidħlu ċertu kumpaniji għax ikunu ta' saħħa. Hemmhekk m'hemmx safety, hemmhekk kulħadd jippurtahem. U hemmhekk fejn is-safety hemmhekk? Fejn is-safety? Mela Kappelheimer il-ieħor. L-ewwel wieħed li joħroġ jimrad bl-iston minn hemm saqsuhom in-nies. Tkellmu bejniekom wara kif qed nifhimta jien. Jibni li nitkellem man-nies ta' mhux li noqgħod nidher fuq it-television inċarraq ħalqi. Nimla n-nies bix-xema, biċ-ċuċati u hekk ta' jien nitkellem man-nies mal-ħaddiema bħal nitkellem jien ta' mhux nidher fuq it-televiġinijiet u nitkerraħ u nitmejjel bin-nies biex tkunu tafu. Din l-istupidità tagħkom trid tinqata' li kull ma jgħid it-television kollox sewwa. Tkellmu għan nies uħorġu minn dik il-qoxra iskom bebbux fil-qoxra. Jekk ikellimkom wieħed tinħallu jien m'għandi kontra, però li u. Xi ġifieri il-Marsa nirringrazzja tal-li jalqu il-power station. Veru. Għamlu żmien il-Marsin fin-Nigrifun għax tittajt kollox ittajjeb. Issa kemm wieħed tanaw kemm tanaħ oħra il-meritu ma nafx ta' minnu. Aħna grati li jarqu l-power station, pero nipretendi li qegħdin fis-seklu 2020. Ma nqux filgħodu fir-riħa tal-ħara, ħalli nitkellem hekk, tiftaħ it-tieqa, qisek daħħal rasek ġolloki, kulħadd għandu dritt li jgħix fl-arja nadifa, kulħadd għandu dritt tas-saħħa, min intom, ara ma tara l-ebda rasbira, tiġi toqgħod il-Marsa, jew raħaj ġdid. Ħlif xi wieħed ta' parsi joqgħod hemm u għandu villaġġatura l-arja, għax min billi jgħidlek it-tali minn ta'. U dak minn hemm sakemm ħata fil-poter fidu, imma villaġġaturi għandu għall-arja ta' sara moħħok. L-itfal tiegħu ħadd ma jħallihom għall-intiena u għall-arja tal-Valenu. Min iridu jitmejlu daw? Min iridu jitmejlu? Aqqas biss jesqu lejn il-Marsa ħlif għall-elezzjoni biex tkunu tafu. Għax jibżaw minn xi mikrobu. Danna d-zibel ġibuni daw. Nallan del-Skybur. Dil-tara l-verita. Di kien għalaħħa Dardanjan minn ġol Blata.
U jekk jerġa' jdaħħalha ġol impjant isolvi l-problema kollha. Di hemm bżonn iktar bħala kien kbir Dardanjan. Di hemm bżonn nagħmlu l-emolument fejn Kastilja ħalli l-poplu Malti ma jinsix meta qlajna din ix-xabla. Di kienet imweħla. Għandi kon għawdex kienet imweħla propja di. Kien saba wieħed kien jagħmel ġbejniet di. Wieħed għawċi kien saba di. Biex kunu tafu. Kienet jira n-naċ. Di naħseb David li kien iġġiet ma' gulija sabax, kien għawċi dak. Li kien elep il-gulija bl-isbandola. Skybur. Tasbuha minn xejta ma di taqqatu tifred di. Ara kemm mitqila. Il-parabola. Skużawn il-lum ħadd l-ġektar fit-tul. Ma kollox irid ikunu. Nirringrazzja x'isem għal ġabet li dil-brimba. Kważi qed taħdem ta'. Dunu zaħħa biex intella l-ġebel fuq ix-xogħol. Il-lana li naħseb kella l-berdi xi darba. Il-lana li daħħal darba kella l-berdi. Li ġabet li l-brim biex kunu tafu. Il-brimba b'dis-saħħara tfakkarni. Li tafx tagħmilhom l-irġiel, iddaħħalhom ġewwa u tikollhom. Bħal dik il-brimba sewda, il-Black Woody. Il-Black Woody taħtafhom u l-ewwel teħdilhom is-sustanza tiġofihom taħtafhom u tikollhom. Tafu li dik il-brimba il-Black Woody li tiekol l-irġiel. Bħala, anke wiċċa bħala. Bil-qattu kollha. X'etta fido. Fido. What's the problem, fido? Taqbad il-fidi, jaqbadlu l-ħamim biżommomlu. Biex jgħot jagħmel ċertu affarijiet magħhom. Issa koċ tates bil-ġwina ħajkun biex tkunu tafu. Pipistrelli qattus ħajkunu. Ġaw minnhom fis-suq. Qed issajjarhom dimma biex ma jidrux ħafna. Sa daqqa waħda jattakkaw lin-nies, il-ġewwa tafaċċata li ma jattakkaw. Issa tara, għax għandha liha tejra liħ ta' daqsa nadif ġewi. Maħmuġa. Tolli l-tapit, mux biċċet n-rek, għatfadal l-biljetti ta' Six Sense ta' tal-linja ta' qabel. ħagġet farxu barra. Spis taħsel ukoll, għanda kallijiet. Xidwija għanda, bin-nuċċali tal-qalb ta' il-nuċċali u kol ħadet uldi ta' unek miskina. Sawa mlit il-għal ta' fuq, ma tantx kienet terħila. Il-parabola. Danna ta' zibil, għed timmiskinizza issa ta' miskina sabiħ, għadkom ma tawx kemmiazzjoni ta' ħazina dik. Anka meta kienet morat mistira kien jagħmla puu għal-wiċċek. Meta kienet tasal jgħid li azzjonitek ħażina l-int. Kien ikeċċija tewgħod bil-alboro mar-rasa. Kienet taħsillu
Tiflit jaxxeltok smalata pa zħaslet biex tiġi tleq l-artu kien jizlu, vendikazzjoni. Anka l-friċ ser itlu, imbruljuna, bnidem ta' 80 sena, bla friċ fis-sajf. Tħallih bilaċċan azzjoni ta' ħażina. Il-parabola tal-fenek u l-fekruna. Ikun hemm fenek diġi li għatta però ilu naqra. Ikun hemm fekruna u l-fenek alla biex intelqu. U għamlu telliqa u l-fenek tela iġri u l-fekruna mxiet bil-mod u l-fenek xemarax l-fekruna inteba jorqod taħt is-siġra. Il-fekruna għaddit naqra u rebħet l-fenek. U l-fenek tilef u beda jibki. X'tallimtu minn dil-parabola? Illi min jasal jimxi bil-mod jasal kmini. Ġiri għattar dil-parabola naf pero għaw minn ma semaħħix il-ġodda iridu jismawa u koll. Jidux tajdu għax il-parabola u mux parabola. Niftaħ il-telefonati minn ċempilli. Nlesti l-apparat. Minn ċempil messenger minn għax il-sistema taħdem hekk, min ikun irid il-VIP bat li minn Messenger jieħu paċenzja u nkun naf min iċempilli għax qabel kellna it-telefonati miftuħin għal kulħadd però ħabba xi 4 tiċwieċ li bdew jitkellmu ħażin mhux għax niskandalizza ruħien però hawnhekk erawna ħafna tfal kelli it-telefonati nagħmilhom ikkontrollati. Mhux min jiċċajta għax min jiċċajta kulħadd jiċċajta. Però min jitkellem ħażin dik ma nittolleraħiex. Hawnhekk erawna tfal, irridu nagħtu eżempju tajjeb, irridu jieħu pjaċir kulħadd, jieħu pjaċir il-kbir, jieħu pjaċir iż-żgħir. L-anzjan iż-żagħżugħ, però ma nagħtu skandlu l-ħadd, ma ndejqu l-ħadd, ma noffendu l-ħadd u ma rridu nisimgħu fuq ħadd jekk jogħġobkom. U kemm nixtieq ngħidilkom di għax rajt artiklu fuq gazzetta kemm għamel ħażin Hello, tnej. Tkellem. Ma nilħat kont bil-żebbu, le, u għasli kieku il-bicċa tijak. Tattet ma minn tkun. Ciao, ignorant. Aħjar toqgħod attent inti ma minn tkun. Għax ma ġejx xmar dak iż-żmien ma kienx xawsilla. Baħnan. Dal-istess wieħed, l-aħwa ma rridx nisma' kontra ċertu persuni. Kont ma min kont, hawnhekk maħniex qegħdin biex najru l-ħadd, miskom tistħu tajru dik il-persuna. Biex tkunu tafu, għallu telefonati u bdew jajru il-ċertu persuna. Kulħadd huwa proxmu, ma nippermetti l-ħadd jajr il-ħadd, hawnhekk jien nikmanda, morru għajru f'xi programm jew biex tkunu tafu, tkunux ignoranti. Dil ħaġa li kulħadd irid jajr il-kulħadd. Jew nkella ċemplu xejn. Jiena hawnhekk nirrispetta kulħadd dak il-persuna li ntaqgħet miegħi l-ħadd qatt m'għamlet li xejn, dejjem anzi rajt rispett minnha, issa hija kif hija dik mhux biċċa tagħkom. Kulħadd proxmu, kunux ignoranti. L-ignoranza għandkom inkredibbli Marelli. Tal-waqt narqu nitlaqlem nitlaq norqod biex kunu tafu. Dal-imbeċillizmu kollu. Kulħadd irid jaqbad ma' kulħadd. Kulħadd irid jaqbad ma' kulħadd. L-ignoranza għandkom. Għandi l-apparat. Ukoll storda bl-ignoranza għandkom. Għandi ħafna apparata. Affajt li jġru. Kultant, jibdaw id ħafna telefonati, mux biċċajtu, ma tkunx tista taqbadhom. Il-dispjaċini minn ċempel jerġa' jipprovissa, għamiltilhom restart, affarijiet li jġru meta tkun live l-aħwa. Dik li jġri għadni kif ġibt mobile ġdid u tal-iskantament, it-telefonati li jitlu.
Hello. No, wait, really speak, alright? Alright, int alright? Kollu still, ta. Netħanċem fil-lek daqsejn. Mela, sawa mil. X'taħseb fuq it-tema? Ejwa, hija tal-pollution tal-arja meta jban ħaddu jien naqbel miegħek kulħadd għandu dritt u jien naħseb id-dritt ta' grossant. Veru, kulħadd għandu dritt li jgħix sewa saħħa qegħdin naħdmu. Isma' jiena nektem bil-internet muslima, u nagħtik forsi parir ma naħsib mbagħad jew programmet li tridu. Mela. Isma' daw illum mhux biex nidħol fuq suġġetti oħra, imma jipprotestawlek fuq kollox, fuq kull ma jiġri jekk hawn ħafna karozzi, jekk hawn ħafna migration jew Eżatt. Allura ħadd torganizza stemma leħne jiri. Kieku jinbidel xi ħaġa bil-qalb kollha, imma jiena ċert li l-affarijiet ma jistgħux jinbidlu għax il-poplu jrid jibda jaħseb differenti. Demment li l-poplu jaħseb l-istess, immorru nċartu ħarna, il-belt, jew l-emmewlaw, nipprotestaw, nitkerħu, u nibqgħu naħsbu l-istess. Wara 5 snin nibqgħu naħsbu l-istess. Idoqqu n-4 diski, 4 kelmiet sewa u nibqgħu naħsbu l-istess. Ma nistgħux ninbidlu. Naqbel miegħek 100%. Jiena m'għandi kontra l-ebda partit anzi kulħadd jaf il-fejn xaqleb, però biex jinbidlu l-affarijiet, il-mentalità assoluta trid tinbidel tal-poplu. Ħarajlek waħda, daqqa jitla wieħed daqqa jitla l-ieħor, il-ballun l-istess ballun ħajibqa', wieħed jixxut jaħlem u l-oħor jixxut jaħlaw. U minnu l-ballun il-poplu Malti. Aħna l-ballun. Aħna l-ballun, minn tina bis-seq minn hawn u minn tina bis-seq minn hemm. Jiġifieri billi ngħidu veru għandna forsi Prim Ministru jitla ħjar minn ieħor prim bej wieħed u ieħor forsi wieħed daqs jaħem jew, però l-istess ħaġa ħanibqgħu. Jiena ma nafx. Kif dal-poplu, bil-rispett kollu kulħadd ma jistax jifhimha di. Insomma, ma nżommu xina. Grazzi u interessantissimo. Insomma, f'moħħok li jiena naqbel miegħek fuq din u jiġifieri. Grazzi u ħafna minnu bħalek, għaw ħafna fortunatament qed jiftaħ moħħu, però għaw ħafna wkoll li moħħhom magħluq is-siġil la tista' tgħid u ma jinfetaħilhom xejn, imma m'hemmx tagħmel. Ejja, m'hemmx tagħmel. Alrighty. Grazzi. Jiena dan l-iskop tiegħi mhux li noħroġ kontra xi partit jew ieħor għax jien għandi pjaċir b'dan il-Prim Ministru, veru Prim Ministru tajjeb, veru Prim Ministru li jaħdem. Però dement li nħallu l-affarijiet kif huma u daqqa wieħed u daqqa l-ieħor ma jkunx hemm dik in-naqra kompetizzjoni. Da bħal meta għandek ħanut. Ijatu biss fi triq, jew l-prezzijiet kemm iritu. Tixtri bil-fors minn għandu u kemm hu l-oġġett. U tibqa' hekk. Ara meta jibsħu xi tlieta fejn xulxin. Wieħed iraħħas iktar mill-ieħor. Malajt inżidlu fil-jozza ta' dan u jibda ibih bħal ieħor. Jien din nixtieq Malta li kulħadd jaqla lira. Kulħadd jirranġa n-negozju tiegħu, nikkompetu ma ta' barra għax jekk nibqgħu sejrin hekk. Kulħadd jaf kif in-sistema nafsu fuq il-Maltin dejjem il-Maltin qed jitawġu. Biex ma nintnux mal-Unjoni Ewropea nafġu l-Malti biss, jiena m'għandix kontra l-barrani. Però huwa sew li dejjem jaqla fuq rasu l-Malti ta'. Jiena tafu kemm naqbis għall-barrani, tafu kemm m'iniex razzist. Però r-razziżmu mhux il-Maltin u l-ħaddiema ta' iġibuh. Min suppost jagħmel il-liġi, min suppost iħares il-liġi, min suppost jikmanda, min suppost jagħmel li kollox mhix isew. Dak huwa razziżmu. Għax veru ma tagħmlux kontra l-barranin, però mbagħad li tagħmlu kontra l-Maltin dik hija xena. Dik hija xena jekk hawn il-liġi trid tapplika għal kulħadd. Jekk aħna Maltin bil-blalen, mhux aħna tal-immorru dawk aħna nżomm dawk li marru jipprotestaw il-belt. Hemmhekk iddaħħu n-nies mortu. Hemmhekk iddaħħu n-nies mortu biex tkunu tafu. Issa ir-risposta tridu tuha jekk intkom veru Maltin, mhux intom biss, irridu ħafna iktar nies Maltin. Tridu tuha. Meta tasal l-elezzjoni, tridu l-affarijiet jinbidlu xi daqsxejn, mhux ħafna ta' ma jinbidlu xi daqsxejn. Tagħtu dik it-besbiża. Kif kien tella t-tielet partitu kważi tela.
U li kieku ma zgarra xal naqra li għal dawk iċ-ċertu kliema x'ovvjament fl-elezzjoni toqgħod attent kif titkellem. Għax fuq kelma kapaċi titla u fuq kelma kapaċi tinżel il-medja tinżel x'waqqat il-Nixon tal-Amerika. U b'dik id-daqxej ta' kelma erba' minn nies jieħduha kontrik u minn daqshekk iġibuha daqshekk u jżejnuha u jtambruha kif idhuma. Jekk tinnotaw lili noqgħod seba' mit-tajnin kif nitkellem. Nitkellem straight to the point, nitkellem sewwa, nitkellem kif nitkellem per noqgħod ħafna attent. Li ma nweġġax il-dak jew ma weġġax il-ieħor. Noqgħod ħafru biex tkunu tafu. Ma nagħmilx. Għal xiex. Għaj billi titkellem ħażin titkellem baxx tinsolenta dak tinsolenta. Ma turix kemm inti bravu, turi kemm inti ignorant. Ħal ċertu nies b'rispett kollu li jxemplu u minna jom irridu jiżupjettaw, minna jom irridu jagħmlu lek ma dak ma nagħtix kasu. Aħjar nkunu kwieti bħal maħnissa kara milli jċemplu ċertu nies bċielaq fil-bord, naħseb jien għandi bżonn nirranġa dal-apparat għax. Skużawni naqra. Naħseb għandna l-apparat bil-ħsara, skużawni dak li qed iċemplu l-aħwa. Nipruvu nistetjawhom naqra. Hello? Hello? Hello. Hello, tkellem, għanna l-apparat daqxej bil-ħsara. Mux tagħmel, qed nisimgħek qed nisimgħek. Hello, Adrian. Iwa. Għajli. Adrian, l-ewwel ħaġa proset tal-programm bħal dejjem. Grazzi. Illum kien wieħed verament b'saħħtu. Grazzi. Nixtieq ngħidlek xi ħaġa dwar it-tema. Mela le. Għajli. Mela, verament kellim bis-sens naqbel miegħek fejn tkellem speċjalment dwar is-saħħa tal-bniedem. Grazzi. It-tniġġis fl-arja huwa ħażin għal kulħadd m'hemmx dak u ieħor. Proset. Ħaġa li forsi rid inżid malijiet hija li l-poplu jrid jibdel mhux il-ħsieb tiegħu biss, imma anke l-attitudni tiegħu. Dan inut għalment inti noqogħdu mmorru nipprotestaw u ngħidu hekk. Meta mbagħad dal-każ li jagħti każ l-ambjent u t-tniġġis, jew li toqgħod tilmenta pereżempju dwar l-inċineratur, imbagħad l-ewwel darba li toħroġ tmur sal-baħar jew tmur tagħmel xi barbecue tħalli l-post li ħnieġ. Proset. Grazzi. Isma, u dak li l-qattum soqodlu attent, għax darba nkasa l-inċineratur, ma ħarbtilhom is-sistemi kollha. Iwa, niftakar dik il-biċċa xogħol, niftakar kien waqfilhom kollox, niftakar iwa. Anka l-power station imur ġieli. Għax naf. Istra, anke dak irnexxielu jmur. Iwa, jilbes ta' mekkaniku jidħollhom, darba nkax xibbilnik l-on kien kbir. Ma nafx kif għamel ma serqu, mela, biċċa serqu, biċċa. Imma xarru kaza. Kif jaraw jagħmlu daw, kif jaraw jagħmlu. Qed jippruva jħarbat il-fidor, imma qed noħodlu l-affarijiet kollha. Noħodlu attenta. Ma anke l-fond sul-penek. Ukoll. Iwa, tionos fond sul-penek, għana sebet iżdek xi ħaġa biex joħodha. Ħażin. Iwa, impuls taħħir. Ħalli fidi. Alright. Grazzi Trinu, prosi. Grazzi werġa' ċempel. Grazzi. Xi ħaġa oħra nixtieq nżid ma dan li qed ngħid l-importanza tad-delizzju, Id-delizzji dejjem nisħaq fuqhom li jekk il-bniedem ma jkollix delizzju ħajqbadlek il-vizzju. Hija importanti jiena nħobb ħafna l-annimali però importanti wkoll id-delizzju. Hello. All right. Skużani l għanna l-apparat daqxie bil-ksar jekk ilek it-tieħ. Il-intieħ titċajta. L-ewwel anzi. Ila xi nofsija l-mara tieħ. Għajiet għat li jagħti ħinti ta' issa xajjiet. Illum il-ġimgħa hu. Ejwa, għandek raġun. Ejwa, qed nitkellem kemm toġobni kemm titkellem bis-sens. Għawek dal-programm minn irrit jitħaq u mandu xalxiex.
U mirtiħu l-affarijiet bis-serjetà jgħid qalbu dar-raġel sewwaqt jgħidha. Kemm aħna boloħ u kemm aħna boloħ. Jekk finalment ma s-saħħa ma tiċċajtax veru. Eżatt. Pereżempju ssib hawn Malta taf kif nifhem aħna. Isek għandek żewġ timijiet tal-futbol min iżomm ma' naħa u min iżomm oħra. U jibqgħu dejjem hekk, mhux bħal barra, għamel ħażin qaċċat. Għana ħażin ibdel. Le aħna dejjem rasna ġur ramel, jistaqlibilna rasna ras l-isfel u dejjem teqpa' hekk. Viva tali u viva tali. Mhux qed insemmi l-min it-tnejn huma raġel. Eżatt, sewa tajt. Għax it-tnej jagħmlu l-ġejt u t-nej jagħmlu min jolqot il-qasbel. Ta' min jitlaq minn il-ġejtu. Naqra l-arja billi ndaħlu l xi ħadd ieħor. Ħanibqgħu l-istess brodu ħajintenu. Jien kulħadd jaf il-bejn. Imma nibqgħu l-istess brodu ħajinten. Eżatt, imma disgrazzjatament Malta kif tajt inti. Basta nċabċbu, basta noħorġ bil-bnadar, għalli ma partit ikun ta'. Dik l-axħar daqxej tal-elezzjoni kien idilhom jiżżewġ diski, daqxej klim bis-sen, DJ ta' naħa jibqa' naħa, deħej DJ naħor jibqa' naħa oħra, 4 diski l bizzażaq, kulħadd ixejjer il-bnadar, asla għal xi qed inxejru. Mal oħrajn, laqgħu nixorbu l-birra, u nċaxxu u nisnu. U daw 3 kwarti minnhom taf kif kunu, jaqbdu l-paga l-ġimgħa, sa tnejn jkunu bruk. Basta viva hekk u viva hekk. Jena għad nisallum dik il-sistema ġifieri. Għax l-iskop ta' daw in-nies li ħalluna naħdmu għal xejn. Eżatt. Dak iż-żmien ta' qabel spiċċa li tfadda l-lira. Biex tfadda l-lira. Biex tfadda l-lira, irrid ikun hawn il-lira. Eżatt. Imma, il-lira telqet u magħha fallit Malta kollha lija. Eżatt, jiena kellimtek naqra biex ngħidlek li għandek raġun kollox u min jitħaq. M'għandux għal xi jitħaq. Kif jaqta' jitsewwa għal dar raġel. Għalek biss. All right, ħadgost li kellimtek naqra. Grazzi u sellili għal-mar selli għal-kulħadd. Enser fik. Aħna naħseb għadha nċablu lek waħda jekk kont tista' dejjem ninżlu narawk. Mela, ċemplu li, ċemplu li. All right, dejjem nċablu qabel aħna hi. Ciao. Grazzi. Ciao, proset. Ciao. Kif qal dan is-sinjur, però sfortunatament mhux kulħadd irid jifhimha di, mhux kulħadd irid jifhimha. Aħna Hello. Sihbi Adrian. All right, King. Għat narak mill-gazin ta' Marja Annunzjata għanna. Intom dilettanti tal-festi? Mala. X'taħseb nixtieq li d-delizzju tal-festi saħħulkom? Mala, aħna waraj King, inti King. Aħna rridu li iż-żaza kollhom fejn qattaw iż-żmien, veri jew le? Mala, x'inhu? Mill-gazin ta' Marja Annunzjata għal ta' xi. Insellu għal ta' Marja Annunzjata kollha. Isma', meta għamlu program fuq il-gazajni. Namluħ dal-waqt tara u nitkellem daqsxejn fuqhom anke issa tibżax tgħix tinkwieta. Jekk jogħġ bok tkun titnagħmlu program mhux problema. Mela le ħalli fidi King, ħalli fidi. King, damna la kontent tal-coronavirus. Ejwa. Għamna la kontent dik il-ħaprimis u kollha nfutawlek. Mhux hekk jgawdi kulħadd kien jekk nitla l-poplu x'jiena li ħanajdilkom li noħroġ għall-politika biċ-ċankwit żejda kif rixtal tal-Marsa però lest li noħroġ għall-poplu. Ma naf kif ma dallawx jena raġel bħalek. Imma għax hawnhekk jaraw il-partiti ma jarawx il-kwalità. Mara xjaraw, mara. Il-flus biss jaraw il-flus biss. Ija, imma. Għalija fuq it-TVM ġuħuk, ja? Ġaġabuni, bżaġ ġaġabuni. Imma tibda il-program fuq it-TVM jibdew jarawk iktar. Niprovaw, jekk ikun taġi tan nies nagħmluh mela. Mala. Proset ta' program sieħbi. Grazzi King għarġa ċempel, grazzi. Aħna warajk. Grazzi, aħna għarġa ċempel. Ciao King. Ciao. Kif qal dan il-ġuvnot sinju jew raġel x'milleħnu jisu ġuvnot ngħidu ġuvnotek. Jiena meta kont żgħir hawnhekk il-Marsa ma nafx hekk pajjiżi oħra jeżistix kien hawn iċ-ċentru, kien hawn il-mużew li jista' jingħalqu kollha, kien hawn ħafna postijiet fejn iż-żgħażagħ iqattaw il-ħin tagħhom jintaqgħu ma' xulxin, jgħaddu sija żmien jilagħbu xi biljard hekk u hekk. Sfortunatament dawn l-affarijiet m'għadhomx jeżistu. Naħseb bħalma qataw il-Marsa inqataw postijiet oħra. U għal xiex jinqataw mill-postijiet dawn l-affarijiet.
Għax jinqataw li jibqaw isiru daw l-affarijiet li żgħażagħ jintaqgħu. Kif naraħ ħajjina? Ma jibqgħux isiru daw l-affarijiet biex il-poplu ma jibqax jintaqa'. Ma jibqax ikun hemm dialogu bejn wieħed u ieħor f'internet, għax inti ovvjament jekk tinnota l-internet anka biex tisma' diska jew biex tara hekk jew biex tara hekk. Trid tara ċertu reklami, trid tara ċertu affarijiet li trid tarahom ta' bil-fors. Jekk tiftaħ Facebook trid tara ċertu affarijiet li trid tarahom ta' bil-fors. U dawk l-affarijiet li taraw fuq il-medja, u li tara fuq il-Facebook, tara fuq l-internet, jalinawk mill-affarijiet reali. X'inhu r-realtà? X'inhu r-realtà? Sabiħ li takwista lira u tonfoq dak il-ħin ġifieri, għax lira qatt ma jkollok tiegħek. Dik hija l-iskop ta' kif timxi d-dinja. Ikun hemm 4 pampaloni li akkwistaw il-belli liri minn fuq il-ħaddiema biex li ħalluk taħdem pal-produzzjoni tal-baqar li dejjem jeħilbu il-ħalib. X'kien jispiċċawhom il-ħalib jispiċċaw il-biċċerija. Dik hija l-iskop ta' daw in-nies. Għax li kieku irridu veru l-poplu ikun sewwa. L-ewwel ma jħodlu ħsieb is-saħħa mhux inġeneratur law. Wej serflem. Tħaħem ma kullum kien. Karozzi jiġu minn kull parti tad-dinja aqqasna fuxet indaħlu ma ndaħlux. Nies jisom gallinar ma xurxin minn ta' kull pajjiż in-nies minn tal-ilem minn tal- u mhux daw tal-Karnaġġjon Skur ta' daw l-inqas problema. Minn tad-dinja kollha overpopulation biex tkunu tafu. Id-drenaġġi mhumiex ilaħqu. Il-postijiet jisom gallinari kulħadd maqful kulħadd sessjat. Kulħadd qisu ġokabuba, l-aqwa li nikru, l-aqwa li nirranġaw, l-aqwa. Anka fil-permessi tal-bini x-xafti dejjem joqsu, kumar dejjem joqsu. Jumejn oħra noqogħdu ġol kaxxi tal-kartun. Kieku veru, għaw gvern, b'rispett kollu l-gvernijiet kollha x'wieħed differenti mill-ieħor jintom ta' kull fejn xalli. Iħobb veru l-poplu, lew ma jħu ħsieb is-saħħa. Entkom lill-uliedkom lew ma tieħdu ħsieb li jieklu tajjeb mill-aħjar li tistgħu, li ma jweġġawx, li ma jimmirdux kemm jista' jkun, li żommuhom sewwa kemm jistgħu. Allura għalfejn dawn il-gvernijiet. Veru ningrazzjawhom tal-li jieħdu ħsiebna eċetera eċetera. Ma jieħdu ħsieb ukoll daqsxejn is-saħħa tagħna. Il-poplu Marsi issa jeffettwa l-poplu ta' Raħa Ġdid. Blintejjen, il-poplu ta' Witilajn. Il-poplu ta' fejem ċertu affarijiet. Għaxiex daw in-nies m'għandhomx iqumu fil-ħodu. U ma jxommux intina, jieħdu arja friska, jieħdu arja bħalma jieħu ħadd ieħor, bħalma jieħdu ċertu rjus kbar li joqogħdu lejn il-buskett, li joqogħdu lejn ċertu postijiet. Għalfejn ċertu postijiet nitfgħu l-affarijiet tal-intina u ċertu postijiet inżommuhom mill-aħjar li nistgħu. Għaw postijiet fejn il-ġeneratur ma jdejjaq il-ħadd, fejn il-wejser ma jdejjaq il-ħadd, fej l-affarijiet nistgħu nagħmluhom tajjeb u nixtru l-apparat tajjeb, mhux nixtru l-apparat li jarmu pajjiżi oħra, kollox second hand, irridu nraqqaw il-pannu bil-qara aħmar, basta ta' parsi għamilna binja fejn irriċiklaw iż-żibel, fejn nagħmlu l-inċeneraturi, basta konna strutturi u konna periti u konna safety sijiet u konna kummedji u teatrini għaw Malta. U s-safety ħadd ma jaf x'inhu. Is-safety ħadd ma jaf x'inhu. Bħalma kienet il-power station tal-Malsa. Meta jkun riħ Grigal, kollha l-Marsin jispiċċaw bin-nigrifun ma' wiċċhom, bin-nigrifun ġol galleriji, bin-nigrifun lem, għax ma nagħmlu xejn sewwa mhux veru. Veru kienet iddaħħalnek il-power station, però min jaħdem saqsu min jaħdem hemm. Biex nifrankaw ix-xogħol u ċ-ċuċati, ċertu filters ma kinux jagħmluhom. ċertu standards ma kinux jagħmluhom mhux vera. Saqsu min kien jaħdem hemm ta' biex il-xi pampalun l-ikwista l-miljuni minn fuq dik il-power station. Ta' dak iż-żmien, l-ikwista l-eluf tal-li kienet taħdem u kienet tifgal Marsin, ma' n-nies kelmu li kienu jaħdmu hemm, ma' l-inġinier li kienu jaħdmu hemm, lil-lum anzjani, jekk għadhom ħaj, għax min jafx belaw ġofihom dawk in-nies. U mbagħad il-Marsin kollha bil-vażetti tal-Kastilli jipprotestaw bil-vażetti u bin-nigrifun. U wara dak iż-żmien il-gvern xippurtaħ min-nigrifun ta' ġol vażett. Jekk il-poplu ġaħan jibqa' bl-istess sistema, ilna minn żmien Zemżem hekk ta' minn żmien l-antik. Fl-aħħar ituhom iċ-ċejċa, jitfgħulhom xi ċekk, idoqqulhom erba' diski, idaħħlulhom ġewwahom li ta' partit ieħor huwa għadu biex jibbutaw il-partit tagħhom u l-oħrajn l-istess.
U jitla min jitla bil-nigrifun konna u bil-nigrifun bqajna. Wara l-immitet ġenerazzjoni, wara xi 100 sena bil-Power Station tal-faham, u mbagħad il-Power Station tal-faham, issa jiġi l-istess aħna li qegħdin nisimgħu li jiena intom li qegħdin tismawni. Wara li nimmirdu b'dal-inċeneritur, intom ta' Witilajn, wara li timmirdu b'dak il-wejser li il-koll aħna nċaxpu lil dak u l-ieħor. Ikunu tlaqna aħna u mbagħad ineħħuh. Biex ta' parzjara għamlu opra tajba. Jinsew kemm mardu nies, u mbagħad kulħadd qabdu dak, u kulħadd qabdu dik, u kulħadd qabdu hekk, kulħadd qabdu. Mhix jaqbadkom dal-affarijiet. Mhux biex noqgħod insemmi, imma minn ximkien jaqbdu. B'xi ħaġa jiġu dawn l-affarijiet il-mart, b'xi ħaġa jiġi. Ciao għalikom.